Tul tmiem din il-ġimgħa għaddejja l-maratona tal-volleyball bris id-dar tal-Providenza. Net News mar is-siġġiewi biex ħal kummenti ta' dawk li qed jipparteċipaw għal-maratona bl-isem sabiħ li tagħti. Hemmhekk iltqajna ma' Enmerija Tard fejn qaltilna fuq il-ħtieġa ta' għajnuna lid-dar tal-Providenza. Għaltenna wkoll fuq l-isfida li qed joffri t-temp tul dawn it-53 sija tal-logħob. Xi dejjem ħaġa sabiħa li tgħin dak li għandhom bżonn u dar ta' Providenza huwa post li għandhom bżonn ħafna flus biex ikomplu għaddejjin. Kulħadd jipprova jagħmel il-parti tiegħu. Ma kienx daqshekk rieħ però ħafna sħana. Billej kienet aħjar ma kienx dik il-kesħa li konna s-soltu, però matul il-ġurnata tkun ħafna sħana. Claire Cherry għaltina li t-temp mhux dejjem qed jgħinhom iżda determinazzjoni tal-partiċipanti ma taqtaqat. Ifhem sħana illum sa fejna fien qalu li heatwave, ġifieri ifhem sħana tħossa u mal-lejl ukoll xi kultant taqa' daqsxejn kesħa hekk, imma ma naqtawx qalbna. Kellimna wkoll il David Kutajjar fejn qalilna kemm ilu jipparteċipa f'din il-maratona u kif hija mqasma. Id-dar tal-Providenza nippruvaw nagħmluha kull sena qegħdin hawnhekk 53 sija biex niġbru xi fondi li għandha bżonn id-dar. Din hija l-10 edizzjoni u minn daw ili nagħmilha kollha kemm huma 10. Illum id-dar tal-Providenza tilqa' mal-115 persuna buħud jgħixu ħajja indipendenti. Bħalissa qed tinbena binja oħra għall-istess għan. Għalhekk kull voluntier qed jaħdem bla qiegħda għax għal dan il-proġett kull qatra tot. Il-maratona għandha għaddejja sal-ħadd l-ewwel ta' Lulju.